Il-banda heavy metal Morsrot se tuħu sehem fil-festival prestiġjuż ta' Wacken Open Air Festival fil-Ġermanja li huwa l-akbar festival tal-mużika metal fid-dinja. Il-banda Morsrot kisbet dan l-unur wara li rebħet il-Malta Wacken Battle of the Bands li saret f'Di Garage fejn kienu magħżuda minn Michael Barbarian li huwa fundatur tal-label internazzjonali Season of Mist. Il-30 ta' Lulju ta' din is-sena żgur li se jibqa' mnaqqax fl-istorja ta' din il-band Maltija. Morsrot se tkun qed tinterpreta ta' diski quddiem eluf li jkobbu dan il-ġeneru ta' mużika. Jibri il-ġellel tagħna stampa ċara dwar il-band Morsrot. Il-band tagħna tista' tiġi meqjusa bħala metal imma nkollu nesperimentaw bil-ġeneri differenti u nippruvaw l-affarijiet ġodda. Ilna ndoqqu 6 snin flimkien u affarijiet għall-futur għandna xi festivals forsi li jista' jkun ħandoqqu Wacken kif tafu u naraw minn hemmhekk hija opportunità tajba ħafna lina u eċitati ħafna biex mmor quddiem dak in-nies. Dwar l-esperjenza eċċezzjonali li se tgħaddimilna din il-band fil-Ġermanja tkellimna ma' Kieran Brennan li huwa kitarrista u kantant fih dan il-band Morsrot fejn qalilna xi tfisser għalihom. Tfisser ħafna għalina għax l-ewwel band minn Malta li Ddoqq Wacken u ilha ħolma tagħna l żmien twil. U issa anke biex nippromotjaw lilna nfusna, però ċans tajjeb għalina. What's that?